Il-pjanijiet għall-Air Malta huma tajbin biżżejjed biex issalva l-linja nazzjonali tal-ajru. Kemm hija vijabbli li l-Air Malta tibqa' tingħata aktar flus minn fondi pubbliċi. Dawn huma id-domandi li saqsa l-editorjali tat-Times of Malta li foka fuq l-Air Malta u kif il-futur ta' din il-linja kontinwament qed jibqa' f'inċertezza. L-editorjal qal li min hija timexxi u għandu fidu lill-Air Malta, il-Ministru Clyde Caruana u ċ-Chairman tal-Air Malta għandhom limitazzjoni fl-arfin tagħhom fis-settur tal-avjazzjoni. Meta fawwissu li għadda kien mistoqsi minn ġurnalisti dwar is-sitwazzjoni fil-linja nazzjonali ta' pajjiżna, il-Ministru Clyde Caruana infatti kien qal li xejn ma mar ħażin. Malta, what went wrong? Nothing. Fil-waqt li issa qed jgħid li għandu fajl sħiħ illi juri x'mar ħażin fl-Air Malta, kontradizzjoni assoluta. Sitta li milu fuq is-Super Wanet illi kien hemm ftehim kollettiv illi rabat lek idejk. Min iffirma dan ftehim? Eventualment ħankun qed ngħid li sehem fil-ħin propizju. Saraħ rasek li għandi l-informazzjoni kollha, għandi box file daqshekk, hemm li affarijiet li xbart matul is-snin. L-editorjali tat-Times jgħid li bħalissa qed nistennew il-pakkett finanzjarju li se jkun jingħata mill-Unjoni Ewropea għall-Air Malta. L-editur jinsisti li l-futur tal-linja nazzjonali għadu f'inċertezza. Il-Gvern min-naħa tiegħu għadu ma jridx jikkonferma li sa sena d-dieħla u se jżomm l-Air Malta topera jew le.